10 binjiet b'karatteristiċi uniċi storiċi nataw ordni ta' protezzjoni mill-Awtorità tal-Ippjanar. Fi stqarrija ntqal li b'konsultazzjoni mas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali dawn il-binjiet nataw grad 1 jew 2. Fost id-djar li nataw l-istat ta' protezzjoni kien hemm dik tal-eks-Prim Ministru Malti Nerik Mizzi. F'din id-dar li tinsab fi triq San Ġwan il-Belt, Nerik Mizzi miet propju 3 xhur biss wara li laħaq Prim Ministru f'perjodu politikament imqalleb f'pajjiżna. Din id-dar tmur lura għas-seklu 17, ftit għexieren ta' snin wara l-kavallieri bnew il-belt il-ġdida fuq l-Olja Xiberras u inċidentalment tinsab faċċata tad-dar fejn twieled Manuel Dimek nhar il-milied tal-1860. Binjiet oħra protetti huma dawk f'Bormla l-Qrendi Ħalbalzan, il-Gżira, Ħallija u Naxxar. Binja li mhix residenzjali li wkoll ngħatat l-istess grad ta' protezzjoni hija l-Knisja ta' San Giuseppe fil-Manikata. Din il-Knisja mbniet ftit wara l-ewwel Gwerra Dinjija. Fil-Birgu qed jiġu protetti wkoll żewġ binjiet fosthom waħda fi triq Hilda ta' Bone. Din il-binja mola 3 solari kienet anka palazz tal-Isqof u tmur lura għal żmien is-seklu 16. Jekk jitkellmu l-ħitan, tassew ifaħru din l-azzjoni foqqita li qed tippreserva u tikkonserva il-patrimonju ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.